Messaġġi ta' tama, ta' għaqda, ta' mħabba minn qatt ta' mexxejja f'pajjiżna hekk kif qed niċċelebraw miliet differenti minn dawk ta' snin moddija. Fil-messaġġ tiegħu għal dan il-jum tant għażiż għal ħafna Maltin u Għawċin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar x'inhuma s-sentimenti li jimmarkaw dan iż-żmien. Sentimenti ta' għaqda. Jiena nsib li fil-miliet is-sentimenti ta' mħabba u tjubija jixelu aktar mis-soltu, qishom l-istilla li waslet il-maġi fl-art ta' Betlem fejn twieled Ġesu u miegħu il-Kristjaneżmu. Hija min-natura tagħna li fil-ħajja ta' kuljum ikollna fehmiet, opinjonijiet differenti, kwistjonijiet li kultant ukoll jifirduna. Imma fil-verità kull wieħed u waħda minna fil-fond ta' qalbna il-koll nixxenqu għall-imħabba, għall-paċi, għad-dinjità. Minħati għaw l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna fakkarna li Alla jinsab magħna anke f'dawn iż-żminijiet ibsa meta niddubitawh u meta nistaqsu fejn qiegħed Alla. Bit-tweġiba nsibuha fil-maxtura fil-bikkja tat-tarbija li jgħidilna jien qiegħed hawn. L-Arċisqof għamel appell b'saħħtu biex kull min jista' jieħu l-vaċċin jagħmel dan anke bħala sinjal ta' mħabba lejn il-proxmu tagħna. Fis-sena li ġejja li l-koll qed inħarsu leha b'tama kbira, hemm bżonn inkunu xhieda bħalma għamilna f'dawn l-aħħar xhur tal-għoża li għandna għal xulxin. Hemm bżonn nikkooperaw mal-awtoritajiet tas-saħħa għax din hija espressjoni tal-imħabba konkreta. Kull min jista' jieħu l-vaċċin għandu jieħu l-vaċċin. Għaliex bekk nipproteġu mhux biss lil nfusna, imma anke lil dawk ħutna li minħabba ċirkustanzi differenti ma jistgħux jieħdu l-vaċċin. Anki il-President tal-Repubblika George Vella għadda l-messaġġ tiegħu għal din l-okkażjoni u fakkar li l-ispirtu tal-miliet ma jinħassx biss fil-festini u r-riċevimenti. George Vella qal li dan l-ispirtu nsibuh l-aktar fl-aqda tal-familja u sellem lil dawk li fl-aħħar xhur tilfu l-leżis tagħhom. Il-President qal li dan jista' jkun żmien ibes ferm għal min jinsab ma jiflaħx u ħeġġeġ lil kulħadd jgħaddi messaġġi ta' mħabba kull fejn jista'. Għal dak fostna li għaddejjem minn xi problema ta' saħħa, il-miliet mhux dejjem iġib il-ferħ, iżda swit ta' qalb u biża' mill-ġejjieni. Ejjew nużaw dawn il-ġranet biex inwasslu kelma ta' kuraġġ kull fejn nistgħu. Lil min rikoverat l-isptar, min għaddej minn xi trattament mediku u lil dawk madwarna li qed inħossuhom vulnerabbli. Klim ta' faraġġ u sostenn jiswa daqs il-kura medika. George Vella ringrazzja lil dawk kollha li jieħdu ħsieb lil morda u qal li din hija missjoni ta' mħabba u appella biex f'dawn il-jiem inkunu ġenerużi ma' ħutna Maltin u Għawċin.